Il-laqda favur l-emanċipazzjoni tan-nisa il-Malta Women's Lobby fisret il-manuvra tal-Partit Nazzjonalista li l-kandidata Janice Ketkuti ma toħroġ għall-elezzjoni każwali fuq it-tielet distrett u tidħol fil-Parlament bil-mekkaniżmu bħala daqqa taħar tar-repreżentazzjoni iżjed ġusta fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Il-Malta Women's Lobby ikkritika dak li għamlet Ketkuti u fisret l-azzjoni tagħha bħala waħda li telfet post għal nisa oħra li setgħu ġew eletti bil-mekkaniżmu li introduċa Gvern Laburista favur ir-rappreżentanza iżjed ċierqa bejn is-sessi fil-Parlament. L-laqda qalet li l-argument li użat il-kandidata nazzjonalista biex tagħti ċans kandidat ieħor mill-kostitwenza tat-tielet distrett baqa' xejn għajr skuża u evidentament li l-affarijiet interni tal-Partit Nazzjonalista ħadu priorità fuq rappreżentanza demokratika fil-pajjiż. Min-naħa l-oħra, fl-isfond anke li minn 8 siġġijiet fl-elezzjonijiet każwali tal-Partit Laburista nofshom imtlew bin-nisa, il-Malta Women's Lobby qalet li tinsab sodisfatta li ħafna kandidati nisa ipparteċipaw fl-elezzjonijiet każwali. Anke jekk kien hemm pressjoni, ċertu nisa xorta ħarġu għall-elezzjonijiet każwali u l-attentat li jkun hemm min jimmanipula s-sistema kienet daqqa ta' ħarta fuq dawk li għandhom għal-qalbhom id-demokrazija, saħqet il-Malta Women's Lobby quddiem il-manuvri mill-partit ta' Bernard Grek. Il-Partit Nazzjonalista tardja u ta' dettalji tas siġġijiet li kellhom iċedu 7 deputati li ġew eletti minn żewġ distretti. Minħabba fekk l-elezzjonijiet każwali se jsiru 3 bil-konsegwenza li l-Parlament se jiġi ffurmat wara minħabba dewmien mill-Partit Nazzjonalista li issa laqdiet favur id-drittijiet tan-nisa qed jakkużaw b'manuvri.